ser morru ajn Karin, fid-dar ta' Zakkarija u Elisabetta. L-Arkanġlu Gabriel lil-Mirjam ta' Nazaret biex jurija l-qawwa ta' Alla jgħidilha illi qarib ta' Elisabetta mara imdaħla fi żmien diġà kien ilha sitt xhur omm. Marija meta semet din l-aħbar imqanqla issa mill-liben li kienet qiegħda ġġorr fil-ġuf tagħha. Iddeċidiet li minn Nazaret tmur għajn Karim tifraħ u taqdi lill-qarib ta' Elisabetta. Dan kien ifisser li hemm mixja ta' madwar 118 il-kilometru biex minn Nazaret tmur għajn Karim fid-dar ta' Zakkarija u Elisabetta, jiġifieri madwar 5 ijiem mixi. Naturalment, stennew li jkun hemm xi grupp minn Nazaret sejjer Ġerusalemm għax dak iż-żmien kienu jivvjaġġjaw fi gruppi, u Mirjam din ix-xebba naturalment akkumpanjata mill-għarus għax kienu għadhem ma' rajjes tagħha Giuseppi telqu lejn għajn Karim. Meta waslet ikompli jgħidilna l-Vanġelu, Elisabetta intliet bl-Ispirtu Santu u kif rat il-din ix-xebba qudiema għajtet għajta kbira terwaħ bil-ludi u qalet kif inhu dan? X'ġara llu li jom sidi tiġi għandi? U tgħid x'ġara Elisabetta għax ara it-tarbija malli semet leħen Marija qabżet bil-ferħ. U hawnhekk għandna xeni l-aktar żbieħ. Żewġ nisa jifirħu b'xulxejn. Elisabetta tifraħ b'Mirjam ta' Nazaret li saret omm sejt tagħha. Zakkarija jifraħ b'Giuseppi, il-għalhekk Giuseppi kemm preżenti u kien qiegħed jisma' x'inhu jingħad. Imma fuq kollox l-iktar interessanti iż-żewġ titrabi li kienu mqagħdhom magħluqin fil-ġuf tal-ommijiet tagħhom. Ġwanni l-Battista fil-ġuf ta' ommu Elisabetta u t-tarbija it-tieni persuna tas-Santissima Trinità magħluqa fil-ġuf safi ta' ommu Marija, Mirjam ta' Nazaret. Zakkarija ma setax jitkellem għax kemm mutu billi ma jemminx it-ħabbira ta' Gabriel, imma xorta kien qed iħoss. Luqa qiegħed jagħmel xebħ bejn l-Arka tat-Testament il-Qadim u Marija. L-Arka tat-Testament il-Qadim kull fejn kienet ġabet il-ferħ. Marija fid-dar ta' Zakkarija u Elisabetta ġabet il-ferħ. Meta twielet il-Battista u Marija kienet hemm u żgur li għenet lill-qarib ta' Elisabetta, Zakkarija nfetaħlu fommu. U hawnhekk f'din id-dar instemet l-aqwa żewġ għanijiet, l-isbaħ żewġ għanijiet li għandna fil-Bibbja. Il-Benediktus ta' Zakkarija imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għax ġejżur u jifdi l-poplu tiegħu, u il-Magnificat ta' Marija. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Marija umiljat ruħa u ċeknet u għalla verament u tassew għolija.